Apparti 17,000 euro fix-xahar li kien jitħallas minn kuntratt wieħed, Robert Abela talab lill-awtorità tal-ippjanar biex tħallsu 80,000 euro oħrajn. Dawn it-80,000 euro huma ta' sigħat żejda li ħadem għall-awtorità tal-ippjanar. B'kollox madwar 1400 sigħa żejda f'Mejju, Novembru, Diċembru tal-2014, f'Lulju, Settembru tal-2015, Lulju tal-2016 u Jannar tal-2017. Sigħat żejda li ma' Net News ma kienx iddejja isemmi li jagħmel għax skontu kien jaħdem fil-weekends. Konna naħdmu sigħat mhux mit-tnejn sal-ġimgħa, is-sibt dejjem u kien hemm okkażjonijiet fejn saħansitra dħalna biex nagħmlu x-xogħol tal-awtorità tal-ippjanar fil-ħdud ukoll. Iżda li ma qalilniex Abela kien li s-sigħat żejda tħallas għalihom separatament. Meta mistoqsi minn Net News dwar dawn l-aħħar żviluppi Abela prova jiġġustifika l-eluf li daħħal billi jfakkar fiċ-ċekkijiet ta' 100 euro li qed jinbatu lejlet l-elezzjoni. Abela mort tajjeb il-Planning Authority milli jidher għax illum ġie żvelat laqlajt 80,000 euro tal-ħdim tas-sibtijiet u l-ħudud. Alla jbierek, hekk ħadtihom lin-nies il-ħames ġejjin. N-nies tajnihom ħafna iżjed f'ċekkijiet permetti li ftit f'ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa u ċekk addizzjonali ta' stimolu. L-aħħar storja dwar Robert Abela ġiet żvelata mis-sit Lavin Malta li spjega li s'issa Abela baqa' ma tax dettalji dwar dan id-direct order li kellu mal-awtorità tal-ippjanar. Jidher iżda li bejn l-2013 u l-2019 Abela Advocates irċevew mal-1.2 miljun euro minant l-awtorità tal-ippjanar. Dan ovvjament ma jinkludix ix-xogħol legali li kellhom mal-Arms, l-Air Malta u l-Ministeru għall-Ambjent matul l-istess perjodu. Mijiet ta' eluf illi laħqu il-miljuni ta' euro kollha f'but Robert u Lidja Abela. L-istess Prim Ministru li għal-ħaddiema kellu biss ċekk ta' darba ta' 100 euro.